L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Mindu twaqqaf l-uffiċċju ta' identità fl-Isptar Mater Dei fl-2018 ġew irreġistrati kważi 35,000 notifika ta' twelid u mewt. Jirriżulta li s-servizz tant kien konvenjenti li dawn il-35,000 notifika kienu jammontaw għal aktar minn 70% tan-notifiki kollha simili li ddaħlu fir-Reġistru Pubbliku Nazzjonali fl-istess perjodu. Is-sitt sena mill-ftuħ ta' dan l-uffiċċju ġie mfakkar mill-Aġenzija Identità fil-preżenza tal-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri, il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela u l-Kap Eżekuttiv tal-istess entità Steve Agius. Din iż-żieda ta' reġistrazzjonijiet fost is-servizzi offruti mill-Isptar Nazzjonali tirrifletti l-għan aħħari tal-Aġenzija li tassigura li l-klijenti jkunu fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni li tittieħed biex kull servizz ikun effiċjenti u effettiv. Il-Ministru għall-Intern stqarr li d-deċiżjoni biex Identità tibda toffri s-servizzi tagħha f'Mater Dei waslet biex in-nies jibdew jirċievu servizz aħjar taħt saqaf wieħed. L-impenn tagħna huwa li nkomplu nibnu fuq dan is-servizz sabiex naraw li n-nies jirċievu l-aħjar servizz u anke fl-iktar postijiet li huma komdi għalihom. Il-Ministru għas-Saħħa tenna l-importanza tal-Aġenzija Identità fl-Isptar Mater Dei fejn qed jiġi offrut servizz kontinwu u ferm importanti liċ-ċittadini. Minn dan l-uffiċċju żgħir ġewwa l-qalba tal-Isptar Mater Dei, l-Aġenzija Identità toffri servizz kontinwu liċ-ċittadini tagħna. Reġistrazzjonijiet ta' twelid, reġistrazzjonijiet ta' imwiet, u aħna lesti li nesploraw espansjoni ta' aktar servizzi. Il-Kap Eżekuttiv ta' Identità Steve Agius spjega kif wara taħriġ speċjalizzat li ngħata lil ħaddiema, in-notifika tal-mewt issa qed issir ukoll fi sptarijiet residenzjali bħal San Vincenz de Paul. U fakkar ukoll fir-rwol importanti li jaqdi dan l-uffiċċju f'każ ta' intervent ta' emerġenza fuq tarbija li tkun għadha kif twieldet u tkun teħtieġ kura medika urġenti barra minn pajjiżna.